inizjattiva ġdida qed tħeġġeġ liż-żgħażagħ jiżviluppaw il-kreattività tagħhom filwaqt li jagħtu kontribut dirett lill-komunitajiet fejn jgħixu. L-Għaqda taż-żgħażagħ Generation Change nediet il-proġett EcoGem, where creativity connects communities, inizjattiva finanzjata mill-iskema VOPS tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Permezz ta' dan il-proġett il-partiċipanti qed jitalmu joħolqu strumenti mużikali u riżorsi oħra minn materjal riċiklat miġbur mill-komunità. Dawn se jintużaw biex inħolqu spazji fejn tfal, żgħażagħ u residenti jkunu jistgħu jesploraw il-mużika, jesprimu l-kreattività tagħhom u jipparteċipaw f'attivitajiet inklusivi. Il-proġett jinkludi 12 workshop għall-iżvilupp tal-ħiliet, 6 workshops ta' implementazzjoni u 3 attivitajiet miftuħa għall-komunità. Waqt żjara f'wieħed mill-workshops fil-Belt Valletta l-Ministru responsabbli mill-volontarjat Giulia Farrugia qalet li l-Gvern qed ikompli jinvesti fis-settur volontarju biex jappoġġja inizjattivi li jagħmlu differenza fil-komunitajiet u jagħtu aktar opportunitajiet liż-żgħażagħ. Proġett bħal dan niżewweġ flimkien elementi differenti mhux biss il-volontarjat u x'kapaċi joħloq imma il-fatt li kien kapaċi dan il-proġett jaqgħad numru ta' żgħażagħ differenti mhux biss Maltin imma barranin. Is-sostenibilità kif ikunu kreattivi, kif jagħmlu team building bejniethom u kif iżidu l-konfidenza tagħhom f'public speaking u wkoll il-mod ta' kif huma jistgħu joħolqu xi ħaġa u wara jagħmlu xi ħaġa ta' ġid fil-komunità tiegħek.